Id-ditta legali li resqet in-notifika uffiċjali lill-Avukat tal-Istat u fil-Primawla Ċivili tal-Qorti biex tinfetaħ il-kawża kontra l-istazzjonijiet politiċi hija BCGL Advocates. F'din id-ditta legali hemm involut fiha Andrew Bosch Cardona u Peter Caruana Galizia. Għad-ditta legali ffirmaw in-notifika l-avukati Yves Bosch Costanzi u Matthew Kotajjar għan-nom tal-Lavin Malta u Christian Peregrin. Dan is-sit li sejjaħ lilu nnifsu bħala indipendenti għandu interess partikolari biex fost oħrajn l-istazzjon 1 jingħalaq. Iċ-Chairman Eżekuttiv ta' 1 Jason Micallef kien fost dawk li fuq il-medja soċjali kiteb li se jkun qed jiġġieled kampanja moqżiża biex 1 jieqaf jixxandar. Għall-kitba tiegħu fuq Facebook ikkummenta bi kliem dispreċċattiv Andrew Bosch Cardona billi għamel mistoqsija. Andrew Bosch Cardona huwa esponent tal-establishment nazzjonalista u fl-eqqel tal-battalja biex Adrian Delija jitneħħa minn kap kien spiċċa jgħajjar lil dawk favur Delija bħala nazzjonalisti tat-tielet klassi. F'kitba fuq il-profil tiegħu fuq Facebook, Bosch Cardona kien qal li mbagħad hemm dawk li riedu lil Delija jitlaq. Lil dawn sejħilhom bħala nazzjonalisti tal-ewwel klassi u nies li għandhom moħħ. Bosch Cardona bħala esponent tal-establishment nazzjonalista li qaċċat lil Delija u poġġa lil Bernard Gregg bħala kap nazzjonalista u l-avukat fid-ditta legali li trid tagħlaq l-istazzjonijiet politiċi inkluż dak tal-Partit Nazzjonalista. Fil-Partit Nazzjonalista hemm figuri għoljin oħrajn li qed jgħidu kontra l-istazzjonijiet politiċi. Fil-fatt, l-Europarlamentari Nazzjonalista Roberta Mezzola urtat bil-kbir l-ħaddiema tal-Midja Nazzjonalista meta mas-sit Lavin Malta li beda kruċjata kontra l-istazzjonijiet politiċi qalet li l-istazzjonijiet politiċi ma kellhomx ikunu hemm għal dejjem. Bernard Gregg li għal-bidu waqaf il-muta qal imbagħad li l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista jrid jissaħħaħ u jibqa' iżda n-nies li għandu suppost warah qed jaħdmu bil-kontra.